Fl-ewwel sekli tal-istorja tal-Knisja, il-festa tal-Epifanija kienet tissejjes fuq tliet ġrajiet: l-adorazzjoni tal-Maġi, il-Magħmudija ta' Ġesu fix-xmara Ġordan u l-ewwel sinjal tiegħu fit-tieġ ta' Kana. Dan it-tieni ħadd ta' matul is-sena fil-fatt jippreżentalna l-ġrajja sabiħa tal-ewwel sinjal ta' Ġesu imqanqal mill-preżenza ta' Ommu Marija. Insellmilkom u nistedinkom għal 217 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. San Ġwan jagħlaq din il-ġrajja sabiħa tal-bidla tal-ilma f'inbit u f'inbit abbundanti u tajjeb billi jikkummenta u jgħid dan kien l-ewwel sinjal ta' Ġesu li bih wera il-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Araw xi ġmiel ta' kumment, l-ewwel sinjal ta' Ġesu li bih il-mulej wera il-glorja tiegħu, glorja li anqlet lill-apostli lid-dixxipli biex jemnu fih. U għat-tieġ hija l-ġrajja tat-tieġ f'Kana tal-Galilija fejn Ġesu kien mistieden mad-dixxipli flimkien ma' Ommu Marija. Quddiem in-nuqqas ta' nbit hija Marija li b'fiduċja kbira tqiegħed lil qaddejja f'idejn Ġesu. Għamlu kull ma jgħidilkom hu. U Ġesu ibiddel l-ilma f'inbit, inbit tajjeb abbundanti, simbolu ta' żmien il-ġdid tal-Messija, simbolu tal-abbundanza tal-grazzja li għaliha il-bniedem seta' jasal permezz mhux biss tal-preżenza ta' Ġesu imma tal-għotja tiegħu fuq il-Kalvarju, għotja li mbagħad tiftaħ għal qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. Kemm hu sabiħ niftakru fil-preżenza ta' Marija illi b'mod diskriet tqanqal fiduċja kbira f'Ġesu. Il-fiduċja tagħha stess li titrasmettija lil qaddejja ta' dak it-tieġ. Għamlu kull ma jgħidilkom hu. Hija l-aħħar kelma li nsibu fil-Vanġeli li tgħid Marija. U għalhekk forsi hija kelma li tingħat lilna wkoll. Għamlu kull ma jgħidilkom hu jekk irridu nieħdu sehem il-grazzja kbira tal-fidwa mogħtija lilna minn Ġesu, jekk irridu ingawdu mill-preżenza ta' Ġesu anki fil-familji tagħna, kieku sewwa nilqgħu din il-kelma ta' għerf. Għamlu kull ma jgħidilkom hu. Il-mulej żgur juri il-glorja tiegħu f'ħajjitna u jsedda il-fidi tagħna fih. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.